Grupp ta' studenti li huma pożittivi għal COVID-19 se jmorru lura lejn pajjiżhom permezz ta' titjira apposta. Il-vjaġġ minn Malta għal Franza se jkun qed jikkonsisti f'madwar 128 student. Il-Times of Malta qalet li kelliem għall-MTA konferma li kważi 200 student kienu diġà repatriati f'żewġ titjiriet it-tnejn u tlieta. Dawn kollha irriżultaw negattiv għal virus għalkemm uħud kienu fi kwarantina. L-istess kelliem qal li dawk l-istudenti li huma pożittivi biss se jkunu qed jittieħdu lura fuq ajruplan apposta għalihom biss. L-istudenti se jittieħdu permezz ta' vjaġġ minn ASL Airlines. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon jidher li tnejn li għadda kien hemm vjaġġ lejn Ruma ta' studenti li kienu rriżultaw negattiv għal COVID kif din l-aħbar kienet anke rapportata fil-medja Taljana. Apparti dan kien hemm ukoll vjaġġ ieħor ta' studenti lejn Frankfurt, lejn Pariġi u kif ukoll lejn Madrid. Huwa mifhum li aktar minn 500 student li kienu qed jistudjaw l-Ingliż f'pajjiżna irriżultaw pożittiv għal COVID-19. Fil-fatt, wieħed minn kull 4 każi ta' coronavirus pajjiżna bħalissa huwa ta' studenti li ġew pajjiżna. Intant, l-erba' numru ta' studenti li kienu qed jistudjaw l-Ingliż u li spiċċaw fi kwarantina telgħu diversi banners mal-lukanda fejn qed joqogħdu bħala protesta sabiex ikunu jistgħu jirritornaw lejn pajjiżhom. Dawn l-istudenti ġew f'pajjiżna biex jistudjaw l-Ingliż issa spiċċaw fi kwarantina jew għax ittestjaw pożittiv għal COVID-19. Bil-gvern fl-aħħar jiem għamel U-turn fid-deċiżjoni inizjali li hu kien ħa.